Issa ġejt għala bibi ħanidħol konsulenta ta' Pier tal-ITS u ndaħħal paga oħra. Ma importanix, kulħadd jitanżer. Dan kien id-diskors illi għal sena sħiħa ġie rrapportat fl-aħbarijiet u l-medja soċjali kliem illi ntqal mid-deputat parlamentari dak iż-żmien membru ferventi tal-Partit Laburista Rosjen Kutajar f'ċett ma' sit il-kumpanija 17 Black Jorgen Feneke akkużat bil-involviment tiegħu fl-assassinju tal-ġurnalista Defne Caruana Galizja. F'April tal-2023, wara diversi appelli mis-soċjetà ċivili, ġurnali, esperti, opinjonisti u mill-Partit Nazzjonalista, ġustament, Rosjen Kutajar irreżenjat minn membru tal-Partit Laburista għalkemm qatt ma kienet imkeċċija minn Robert Abela. F'Novembru tal-istess sena, l-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali sostna illi l-ħtieġa għall-ingaġġ ta' Kutajar fl-ITS ma nstabet f'ebda sors u deskriva dan l-impjieg bħala wieħed fażul imħallas mill-fondi pubbliċi. Filwaqt illi sal-lum xhur wara Rosjen Kutajar għadha ma rritornax l-eluf ta' euro mħallsa mit-taxxi tagħna għal dan l-impjieg fantasma, issa surrealment Abela qed jikkonsidra li jdaħħalha lura fit-tim tiegħu. F'April illi għadda kif ħareġ miċ-Ċentru Nazzjonali Laburista, Abela kien sostna illi dakinhar il-Labor ħapas ta' dixxilpina wara li kien żvelat il-kontenut ta' ċets ma' Fenek. Imma mbagħad għandek il-kontenut li wieħed ma jistax jinjorah u d-deċiżjoni li ttieħdet illum turi u tella l-istandards tal-integrità li huma mistennija fil-ħajja pubblika tarġoħra l fuq. Messaġġ li bagħat fl-eżekuttiv illum kien wieħed tad-dixxilpina u tas-serjetà li hija mistennija minn kull min jiġi fdat bil-poplu tagħna kemm fil-Parlament u iktar biex imexxi lill-pajjiż. Dak huwa messaġġ li jien se nibqa' nibgħat b'mod konsistenti. Robert Abela kien qal illi Kutajar mhux se tkun qed terġa' tikkontesta l-elezzjoni ġenerali mal-Labor iżda issa 9 xhur wara il-Prim Ministru donnu ċeda għal pressjoni u ddeċieda illi għamel U-turn oħra. Dan kapitlu magħluq għal Rosjen Kutajar ħanerġa' tikkontesta għall-elezzjoni ġenerali mal-Partit Laburista. Elezzjoni kandidatura f'isem il-Partit Laburista qed neskludiha minn issa stess. Il-deċiżjoni ttieħdet illum ftit tal-jiem wara li ġew pubblikat il-messaġġi. Times of Malta? Ħadd sakemm iċ-ċirkostanzi ma jkunux estremi m'għandu jħallas pena perpetwa, jekk ikun hemm ċirkostanzi estremi iva, għandek deċiżjoni ta' sanzjoni perpetwa fejn tidħol il-parteċipazzjoni fil-ħajja pubblika. Issa jekk issaqsini dwar Rosjen Kutajar. Rosjen inqatatilha rasa. Jekk issaqsini dwar Rosjen Kutajar, bl-istess mod għal dak l-aġir illi kien hemm sanzjoni dwaru mill-Kummissarju għall-standards, ħalset prezz jiebes ħafna illi wassal kemm sabiex jitirtira mill-eżekuttiv. Kif ukoll mbagħad kien hemm prezz ieħor b'saħħtu illi llum il-ġurnata m'għadix tifforma parti mill-grupp parlamentari Laburista kemm għadha fil-kariga ta' membru parlamentari. Jekk se ssaqsini però għal dak li għamlet għandix tħallas prezz perpetwu, nafx kont weġibt meta kont ġejt mistoqsi dakinhar, meta kien hemm il-ċaqliq tagħha mill-membru ta' grupp parlamentari Laburista, però llum ukoll ikolli ngħid illi jista' jkun illi s-sanzjoni ta' dakinhar illum bit-trepass ta' żmien bil-fatt ta' imġieba tajba tagħha minn dakinhar sal-lum. U bil-fatt ukoll illi naħseb illi hemm kien hemm dan trepass ta' żmien illi ħalset sew għal dak illi għamlet, il-pożizzjoni ta' Rosjen Kutajar ukoll ma neskludix illi għandha tiġi rikonsidrata wkoll. Abela qed jgħid illi għall-impjieg fantasma ikkundannat mill-NAO Rosjen Kutajar ħalset prezz massimu. Qed nitkellem hawnhekk dwar il-kwistjoni tal-konsulenza tal-ITS. Dik għalih ħalset il-prezz massimu. U ngħid mhux il-prezz massimu ta' forsi ħalset prezz ola mill-massimu, mhux qed niġġustifika dak illi sar, jekk sar nuqqas ħalset għalih b'żewġ prezzijiet. Tneħħija mill-eżekuttiv u tneħħija mill-grupp parlamentari Laburista. Jiġifieri meta titkellem fil-kamp politiku, il-pena kapitali. Iżda sallum dawn l-eluf ta' euro Kutajar għada ma roddithomx lura, sallum għadna ma nafux għal min kienet qed tirreferi meta qalet illi kienu qed jitħanżru. L-unika fatt ċert huwa illi Robert Abela reġa' għamel U-turn oħra u jrid idaħħal lura lil seħbitu tad-distrett. Mossa, deskritta mill-esperti, bħala waħda illi toħloq preċedent u tiftaħ il-bibien beraħ għall-eks membri tal-Partit Laburista. Fosthom Konrad Mizzi.